Il-kap tad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili Patrick Murgo spjega li fil-jiem li ġejjin se jinfetaħ ċentru ta' attività f'Malta biex tkun tista' tintbagħat għajnuna umanitarja lejn il-partijiet tal-Libja li ntlaqtu mill-konflitt. Patrick Murgo qal li l-wasla tal-Organizzazzjoni Dinja tas-Saħħa f'pajjiżna hija imminenti. Ħabbar li aktar kmieni din il-ġimgħa ġie ppubblikata avviż legali li jiffaċilita l-importazzjoni u l-esportazzjoni ta' oġġetti bħal ħwejjeġ bulletproof. Iċ-ċentru se jopera minn bini tal-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili stess fil-Marsa. Intant id-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili qed jikkoordina inizjattiva għal ġbir ta' oġġetti taħtieġa bażika li se jintbagħtu l-Libja. Alla daqstant aħna bħala ġabra qegħdin nieħdu biss dawk l-affarijiet essenzjali, jiġifieri ilma, ikel fil-bottijiet ovvjament u affarijiet sanitarji. In-NATO qed tkun informata biex tingħata kull protezzjoni lil vapuri li se jkunu qed iwasslu il-provvisti. Permezz ta' kuntatti mal-Isptar ta' Miżurata u mal-Kunsill Transitorju, id-Dipartiment qed jassigura li l-oġġetti jaslu ant min għandhom jaslu. L-attività qed issib l-appoġġ ta' diversi gruppi volontarji f'Malta. Bħala St. John Rescue Corps dejjem sapportjaw il-Civil Protection kemm f'operazzjonijiet ta' salvataġġ kif ukoll operazzjonijiet bħal dawn biex aħna niġbru għall-popolazzjoni tal-Libja. Nappellaw lin-nies, aħna qegħdin hawnhekk lesti biex nirċievu donazzjonijiet tan-nies għall-poplu Libjan. Qegħdin niġbru ilma, ikel, mediċini, dawn l-affarijiet li ovvjament bħalissa l-poplu Libjan għandu bżonn tagħhom. Intant tankers Maltin u torok jinsabu barra l-port ta' Tripli bi provvista ta' żejt fuqhom jistennew li jidħlu b'mod sigur biex iħottu żejt li hemm bżonn urġenti għalih fil-power stations. Fi żvilupp ieħor tħabbar li mal-ftuħ tal-Parlament wara l-waqfa tas-sajf, il-Gvern se jippreżenta riżoluzzjoni skont l-att dwar ġieħ ir-Repubblika biex jitneħew l-unuri li ingħataw lil Muammar Gaddafi. U l-Prim Ministru Laurence Gonzi ġie mistieden mill-President Franċiż Nicolas Sarkozy u l-Prim Ministru Ingliż David Cameron għal summit speċjali dwar il-Libja nhar il-Ħamis li ġej f'Pariġi.